nemmen illi taqbiż għad-dritti tal-istudenti tfisser l-ewwel net tisma' dak li jkun. U eventualment taġix drittijiet li jistgħu jkunu kemm soċjali kif ukoll edukattivi. Minkejja l-opinjoni jivvarjaw minn student tal-ieħor, xorta waħda għandek tisma' u tifalwa kollox sabiex tkun verament qed tirrappreżenta kull student kemm fl-università kif ukoll fil-Junior College. L-SDM kienet dejjem l-aqda li ġabet il-biniet il-kbara l-istudenti. L-aqda li sena wara sena dejjem qabżet għall-istudenti fil-problemi u kwistjonijiet kurrenti u attwali. Din is-sena mhux inqas. Lessin naħdmu bħalma dejjem ħdimna sabiex naġġornaw l-idijat tiegħek. Il-fatt li kont fatt differenti qabel ġeriet nirrealizza s-serjetà ta' din l-aqda. Tidħol f'aqda fejn kulħadd jiġbed l-istess qabel. Għall-istess għal minkejja differenza l-idijat. Illum inħoss li SDM verament hija miftuħa l-idijat ġodda. Fejn anke programm elettorali ma kienx ifassal minn tliet erba' min-nies, iżda kien proġett fejn flimkien kull student seta' jagħti semu. L-istess idejat li forsi kienu kliem ta' bejn irbieb li kien ta' sustanza. Illum dak il-kliem qed imniżżel fil-programm elettorali. Daqshekk huwa fiċ-ċentru l-istudent tagħna. Nemmen li jinġbar esperjenza siewja u għal daqstant lest nidedika il-ħin tiegħi għall-istudenti kollha, kemm fl-università kif ukoll fil-Junior College. Il-fatt li jien stess kun attiv ħafna attivitajiet u għaddi studenteski tgħinek iżjed biex tifhem il-problem li jaffaċċja l-istudent ta' kuljum. Il-vot huwa dritt u d-dmir tiegħek. Huwa investiment fejn il-vot jista' jaffettwa kemm lilek kif ukoll l-isħabek. Huwa importanti li int tkun awtur għall-università aħjar. Fejn fl-aħħar mill-aħħar bħala student, inti qed tagħti parti kruċjali minn ħajtek fl-università. Kull int li semma leħnek bil-vot tiegħek.